Il-Gvern se jkun qed jinċentiva lil dawk il-persuni li jixtru karozzi ġodda taħt il-kategorija M1. Din l-iskema daħlet fis-seħħ mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena bħala waħda mill-miżuri li tħabbru fil-budget. Vettura ta' tip M1 tfisser li qed tagħmel użu għal ġar ta' passiġġieri u li tista' ġor mhux aktar minn 8 passiġġieri minn barra x-xufier. Intant karozzi li jaqgħu taħt il-kategorija M1 huma dawk li qatt ma ġew irreġistrati qabel f'ebda pajjiż. L-iskema l-lotja ta' bejn €500 u €900 tapplika l-persuni residenti f'Malta li għandhom vettura li għandha mill-inqas 10 snin mid-data tal-manifattura tagħha. Il-karozza trid tkun ilha rreġistrata, garaxxjata jew kellha liċenzja sad-data tal-applikazzjoni għall-lotja. L-applikazzjonijiet għandhom isiru mix-xerrej innifsu billi jimla formula bid-dettalji u d-dokumenti kollha meħtieġa. L-ammont totali totjiet jingħalaq malli jintlaħqu €300,000. Madankollu l-Gvern jista' jtemm l-iskema fi kwalinkwe żmien permezz ta' notifikazzjoni fil-Gazzetta tal-Gvern.